In-nies diġà qed iħossu d-differenza. Din tidher hekk kif issa se jirċievu kontijiet tad-dawl orħos kif ukoll żieda fil-ħolqien tax-xogħol. Qal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li indirizza attività politika fin-Naxxar. Minkejja li għal kull persuna li qed tirreġistra nħolqu 9 postijiet tax-xogħol se tibqa' ssir insistenza dwar il-ħolqien tax-xogħol. Il-Prim Ministru Malti jemmen li l-ħidma qatt mi biżżejjed. Għaldaqstant qed issir ħidma biex is-settur privat ikun mejjun bilan li jinħoloq ix-xogħol. Huwa ħabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin se tkun imnedija konsultazzjoni dwar il-bidliet fid-dekriminalizzazzjoni tad-droga f'ammonti żgħar bilan li tinqabad il-ħuta l-kbira. Riforma biex naraw li żgħażagħ, speċjalment żgħażagħ li jinqabdu fil-vizzju ta' droga ma jkunux huma li jiġu punished mal-ewwel li jkunu qegħdin jiġu kastigati mal-ewwel ma nagħtuhom iċ-ċans u mmorru għall-ħuta l-kbira, mmorru għan-nies illi qegħdin nistanew minn din is-sitwazzjoni. Rigward ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl, il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif f'5 snin il-familji Maltin se jesperjenzaw żieda ta' 150 miljun euro fil-bwiet tagħhom. Barra minn hekk, il-ħidma tal-Gvern preżenti għenet biex tkun salvata l-Ene Malta minn dejn ta' 800 miljun euro. Mistoqsi dwar l-Air Malta, il-Prim Ministru ħabbar li fi żmien li ġej se jkun studjat kif din il-kumpanija tista' verament terġa' ssir kumpanija li toħloq ix-xogħol. Kif għamilna fuq l-Ene Malta stajna għamilna kieku konna hemmhekk fuq it-tarzna, imma żgur ħanamlu fuq l-Air Malta, b'mod illi immexxu lill-kumpanija l qudiem. Huwa qal ukoll li mhux se jkunu qed jingħataw kuntratti lil min iħaddem bil-prekarjat filwaqt li ġie miġġieled l-istess tip ta' xogħol li kien qed isir fl-arms. Kalla jrid fil-jiem li ġejjin inkun qegħdin inħabbru miżura oħra biex nuru li fil-verità dan il-gvern qiegħed jiġġieled u ħajkun qiegħed jeqret il-prekarjat minn pajjiżna. Rigward xogħol li qed jittieħed minn barranin, jekk min iħaddem jilmenta li m'hawnx nies Maltin kwalifikati għax-xogħol meħtieġ, se jingħata permess biex jinġiebu nies barranin b'mod temporanju, biftehim li jiddaħħlu Maltin biex jitħarġu mal-istess barranin bilan li jkunu l-Maltin li jżommu l-impjieg. Fil-jiem li ġejjin se tkun imħabbra wkoll l-ewwel parti minn proċess li jħajjar in-nies ikomplu jġemmaw bilan li nippromuovu l-għaqal. Dwar il-meritokrazija, il-Prim Ministru staqsa dwar xemm ħażin li persuna ta' tendenza laburista tingħata ċans. Huwa qal li meta Beppe Fenekadam itkellem dwar dan ma semmix lil min kien u għadu jmexxi lil PBS li kien l-istess persuna li mexxa l-kampanja nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni. Dwar is-settur tad-digital gaming, il-Prim Ministru fakkar li kumpanija ewlenija ma kienx se tinvesti f'pajjiżna fi żmien gvern nazzjonalista minħabba problema fil-MEPA. Kien gvern laburista li indirizza l-problema u ħadem biex l-istess kumpanija tinvesti f'Malta.